u nħadmu kollox. Tajjeb, u waqt li qed tagħmel l-exercise, ħoss spaltek ara x'qed jiġri. Bħalissa spalti għandhom bżonn jiċċaqalqu. U l-qoddim issa. U kemm jista' jkun ħudu l-iktar lura u iftħu idejkom dritti. U idejkom dritti. Tajjeb. Issa, idejna l-fuq fin-nofs, saqajna lejna għalej il-ġenb ħalli nżommu l-bilanċ u nistreċjaw lejnaħa waħda. Kemm jista' jkun nżommu l-ħibs fuq is-siġġu u mbagħad immorru nistreċjaw in-naħa l-oħra. U tħoss il-ġibda ġejja minn hawnhekk, ħalli nqumu naqra. U nerġgħu mmorru din naħa, imma issa waħda mill-lit immissu l-art. U mmorru n-naħa l-oħra. Nagħmlu l-istess ħaġa. Ħammorru min-naħa l-oħra. L-yamin u tlaqna lejn ix-xelluk. U komplejna. 4 3 2 1. Idejna fin-nofs rġajna l-fuq dritti ħammissu l-art. Kemm jista' jkun nieħdu l-iktar tul li nistgħu. U mmissu l-art u nerġgħu nitilgħu. U rġajna nżilna u tlajna. U għandna hawnhekk inżommuha relax, jiġifieri inħalluha tiffollowja kif qed jiġi darna u nagħmlu tnejn oħra. Tajjeb, u dejna relax fil-ġemp, xejkjaw naqas spallitna, għajmuhom naqra, issa spallitna lejn joqna u l-isfel. Tnejn oħra lejn joqna, żommhom minn fuq kemm jista' jkun u itlaq. Relaxja ejdek, erġajna u relaxja ejdek. Tajjeb. Issa, l-elbows joħorġu l-barra, għanduru lejnaħa u lej oħra. Lejnaħa u lej oħra. Nħadmu naqra l-ispina, jekk tħossu ġi hawnhekk, jew kellek xi inġeri fl-ispina, qgħod attent kif tagħmel l-eżerċizzju. Tajjeb, riġna l-elbows il-barra. Ħalaqna l-ġewwa u l-barra. Il-ġewwa u l-barra. Il-ġewwa u l-barra. 3 2 1. Elbows flimkien, kubtejna flimkien. Ħammissu l-elbows ma' kubtejna. U nerġgħu nitilgħu. Immissu u nerġgħu nitilgħu. Issa, ħu l-elbows wara rasek, streċja iktar u erġa' miskubtejk. L-istess, kompli ħudhom iktar u miskubtejk. Naqra oħra minn din. Ma li jmiss, ħanamlu siqna dritti. Ġifri siqna dritti ħamlu l-istess ħaġa. Jekk fil-każ ejja aktar il-qoddim fuq is-siġġu. L-elbows u ħammissu kubtejna. Tħossi possi hekk jirrispondu hawnhekk. L-istress ta' siqek. Tnejn oħra minn dawn. 2 1. U ħanerġgħu siqna lura, idejna rilassati. Ħanaqbdu kubtejn tal-lemin u ħanibdu għal-ura. Intellaw għal-fuq u ħallu għataqa. Saqajna ta' xelluk, l-istess. Nibdu għal-isfel. Il-qoddim u l-ura. Ġammura tal-lemin. Namnu aktar blaġla. U l-oħra. Għamlu l-exercise bil-mod, bil-galbu, ħalli ma jkunnemx xi uġieħ partikolari. Għamlu l-aħħar tnejn. Tajjeb, shoulders relax, hips relax, dinna naqra l-ġisem kollu u bqgħu magħna għal darba li jmiss. Narawkom.